tagħna, amara tal-Ispirtu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tieba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' lavorju, arka tar-rabta l-ġdida, bib tas-sema, kewba ta' filgħodu, saħħa tal-morda, ken tal-midinbin, faraġ tal-imniktejn, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-apostoli, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', sultana mtella s-sema, sultana tal-Rożarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, itlob għalina qaddishom Alla. Nitolbu, għati lilna għaddejja tiegħek mulej, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem u bit-talb glorjusa li mqazza Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusa mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Namlilkom xi avviżi. Il-lejla din iċċelebraw din l-Ewkaristija fil-jum tal-Eid tal-Imwiet fit-tmiem ta' din il-quddiesa l-isqof sejjer jgħaddi u jbierek il-fdalijiet ta' dawk li qegħdin jistrieħu f'dan il-post, partikolarment anke il-fdalijiet tal-isfijiet ta' djoċesi tagħna li hawn qegħdin jistrieħu f'dan il-post qaddis. Iċ-ċentru tal-liturġija tagħna huwa l-Blandun illi normalment jitqiegħed ħdejn it-tebut ta' ħutna l-mejtejn fil-jum tal-funeral tagħhom għaliex nemmnu illi id-daw ta' Kristu idawwal id-dlamijiet tal-mewt tagħna. Għada il-ħadd il-quddies tas-sitta ta' filgħaxija tkun b'suffraġġju għall parruċċani li mietu matul din l-aħħar sena. Nħeġġeġ il-familjari sabiex ikunu preżenti. F'dan il-weekend il-membri tal-Hospice Malta se jkunu fejn il-bibien jilqgħu donazzjonijiet ta' karità għall-hospice. Infakkar illi għada il-ħadd fil-għaxija quddiem il-knejjes parrokjali kollha Tgħawdex tittella il-mixela tal-qaddisin kollha u għaldaqstant anke hawnhekk fil-pjazza tal-Katedral ikun hawn din il-mixela organizzata mill-gruppi tal-adolescenti flimkien ma' Father Daniel. U wara l-quddies tas-sitta ta' filgħaxija madwar il-mixela jsir mument ta' talb lil Madonna għal paċi fid-dinja. Illum huwa l-ewwel weekend tax-xahar, allura l-ġbir huwa speċjali niddestinaw għall-ispejjeż tal-manutenzjoni li tkun għaddejja fil-katedral. Nhar il-ġimgħa fis-7:30 ta' filgħaxija hawn kunċert ta' mużika sagra hawnhekk f'dan il-katedral, kulħadd huwa mistieden u d-dħul huwa b'xejn. Inħabbru l-mewt ta' Joseph Muscat, residenti fi Xlendi, il-funeral tiegħu se jinżamm f'dan il-katedral nhar it-tlieta fl-4 kortihom mill-isptar u fl-4:30 il-quddies tal-funeral f'dan il-katedral. Għatih u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħ fis-sliem.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Ħuti jeżis m'hemmx mod ieħor isbaħ aħjar aqwa biex inħobbu lil ħutna li għaddew minn din il-ħajja l-oħra mill-quddiesa mill-Ewkaristija. Għaliex għax fl-Ewkaristija aħna niltaqgħu mal-għajn tal-ħajja, mal-għajn tal-ħajja tagħna, tiegħi tiegħek ta' kull wieħed u kull waħda minna, u mal-għajn tal-ħajja ta' dawk li diġà għaddew għall-ħajja vera. Għalhekk verament nistgħu nħossuna marbutin maqudejn faqda waħda magħhom, għaqda ta' mħabba, ta' maħfra, ta' ħnina, ta' akkoljenza reċiproka. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif ixraq din l-Ewkaristija b'suffraġġju għall-irwieħ tal-mejtin tagħna u bħala stqarrija tal-fidi tagħna fil-qawmin mill-imwiet fil-ħajja ta' dejjem, jew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu lil Mulej jkollu ħnina minna. Nitolbu maħfra flimkien, nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem u bil-emin u billi ħallejt mirjieti ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija Dejjem Verġni, lill-anġli, l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tan. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla glorja tal-fidili u ħajja tal-ġusti li jibnek fdina bil-mewt u l-qawmin tiegħu, ħenna l-qaddejja kollha tiegħek ħutna l-mejtin u għatihom lena u l-ferħ tas-sema għax huma emlu fil-misteru tal-qawmin tagħna mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ktieb tal-Erf. Il-bniedem tajjeb ukoll jekk imut qabel iż-żmien isib il-mistrieħ. Iż-żmien ta' ħajja mimlija foħrija ma jitqiesx mit-tul tal-jiem, anqas in-numru ta' snin ma hu l-qies veru tal-ħajja. Fil-bniedem u laqa li jagħmel il-vera x-xuħija u hija l-ħajja qaddisa li raġel tagħmlu misjur biż-żmien. U ifittex li jħobb l-Alla u għalhekk Alla ħabbu. U billi kien jgħix fost il-midinbin, Alla ħadu miegħu. Ġie maħud biex il-ħażen ma jibdillux femtu u biex il-qerq ma jħassarlux ruħu. Għax il-ġibda tal-ħwejġ ħżiena iddallam il-ħwejjeġ tajba u l-irwiefan tal-passjonijiet iħassru qalb tajba. Fi żmien qasir sab il-perfezzjoni u temm ħajja twila għax ruħu oġbot lil Mulej. Għalhekk u ġabru malajr mill-ħażen ta' madwaru. B'dana kollu n-nies qegħdin jaraw u ma jifhmux u ma jistgħux idaħħlu f'rashom li hemm il-barka u l-ħniena lesti għall-mażolin tal-Mulej u li l-ħarsin tiegħu ma jonqos lill-erwieħ qaddisa. Il-kelma tal-Mulej. Sar responsorjali ngħidu flimkien immorru ferħana f'dar il-Mulej. Fraħt meta qaluli immorru f'dar il-Mulej, diġà qegħdin riġlejja fi bwiebek Ġerusalemm flimkien.
Ġerusalem mibnija bħal belt, maquda ħaġa waħda, lejja tribujiet jitilgħu, it-tribujiet tal-mulej flimkien. Biskont il-liġi ta' Iżrael ifaħru isem il-mulej, għax hemm twaqfu t-tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet tad-dar ta' David flimkien. Itolbu isliem għal Ġerusalem, ħajkollhom isliem dak kollha li jħobbuk, ħajkun hemm isliem ġewwa l-ħitan tiegħek u l-ġid fil-palazzi tiegħek flimkien. Minħabba ħuti u ħbibi ħallini ngħidlek isliem għalik, minħabba f'dar il-mulej Alla tagħna nixtieq li jkollok il-ġid flimkien. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, ħadd minna ma jgħix għalih innifsu u ħadd ma jmut għalih innifsu. Jekk ngħixu għal mulej, jekk immutu għal mulej. Mela sew jekk ngħixu, sew jekk immutu, aħna tal-mulej. Kristu għalhekk miet u irxoxta biex ikun sit kemm tal-ħajjin u kemm tal-mejtin. Aħna il-kol għad nidru quddiem it-tribunal ta' Alla, għax hemm miktub. Daqskemm jinħaj jgħid il-mulej qudiemi għad jinżel arku btejħ kull bniedem u kull ilsien ifaħħar lil Alla. Għalhekk kull wieħed minna għad jagħti kont tiegħu innifsu lil Alla. Il-kelma tal-mulej. Ir-rieda ta' missieri idin li kull min jara lill-liben u jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem u li jiena inqajmu fl-aħħar jum. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien, meta s-soldati waslu f'post jgħidulu l-qorrija, hemmhekk salbu l-Ġesu u l-ħatja, wieħed fuq il-lemin tiegħu u l-ieħor fuq ix-xellug. Wieħed mill-ħatjin li kienu msalbin miegħu beda jgħajru jgħidlu: Int m'intix il-Messija, salva lilek innifsek u lilna. Imma qabes l-ieħor ċanfru u qallu: Anqas minn Alla int ma tibża, int li qiegħed taħt l-istess kundanna tagħna hija ġusta tas-sew għax qegħdin nieħdu l-ħaqna ta' kull ma għamilna. Imma dan ma għamel xejn ħażin. Imbagħad qal Ġesu, ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. U Ġesu wieġbu: tassew ngħidlek, illum tkun miegħi fil-ġenna. Il-kelma tal-mulej.
Skur li l-kol kemm aħna l-lum nġibu qudiem għajnejna niftakru fil-persuni Jeżis tagħna. U ħafna minna forsi għalhekk qegħdin hawn biex nitolbu għalihom biex b'xi mod nippruvaw nuru l-imħabba tagħna permezz tal-Ewkaristija, permezz tal-Qudiesa. U nagħmlu sew, din hi xi ħaġa tassew sabiħa, kieku nirriflettu ftit fuq il-Vanġelu tal-lum. Ġesu fil-mument tas-sakrifiċċju tal-ogħla għotja tiegħu fuq is-salib, waqt li qed imut, waqt li qed jagħti ħajtu, proprju dak il-ħin Ġesu jifdi, Ġesu jsalva lil dak il-ħalliel, lil dak il-malfattur, lil dak ir-raġel ħażin li kien ma' ġenbu. U jgħidlu illum tkun miegħi il-ġenna, illum tkun miegħi il-ġenna. Il-qawwa tas-sagrifiċċju tal-Kalvarju illi salva lil bniedem anki jekk midneb. Il-qawwa tas-sagrifiċċju tas-salib propju fil-mument illi fih Ġesu qiegħed imut qiegħed jagħti ħajtu, allura fil-mument li aħna niċċelebraw l-Ewkaristija, għax aħna fl-Ewkaristija f'kull qudiesa niċċelebraw id-tbatija u l-mewt ta' Ġesu propju f'dak il-ħin isir qatt issir azzjoni ta' salvazzjoni. Għax dak l-att li sar darba 2000 sena ilu fuq il-Kalvarju iseħħ illum issa din id-darba mhux iktar għal ħallil it-tajjeb jew għal ħallil il-ħażin imma lija għalik għal kull wieħed u kull waħda minna. Allura nagħmlu sew li aħna niċċelebraw l-Ewkaristija b'suffraġġju tal-irwieħ tagħna, b'suffraġġju ta' niesna li għaddew minn din il-ħajja l-oħra. Aħna nagħtu l-quddies, ngħidu nagħtu l-quddies, noffru l-quddies, is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal dawk li għaddew qabilna. U forsi hemm id-drawwa wkoll li dawk li għaddu minn din il-ħajja l-oħra huma stess iħallu miktub fit-testament tagħhom ix-xewqa li jkun hemm il-quddies, tiġi ċċelebrata l-quddiesa. Minn barra l-aspett tal-flus, l-aspett ekonomiku u x'hekk, illi b'xi mod isostni lis-saċerdoti fil-ħajja tagħhom għax anki huma anki aħna rridu niklu b'xi mod. Però minn barra dal-aspett ekonomiku, il-quddiesa m'għandha l-ebda valur. Il-quddiesa ma nistgħux nikkwantifikawha fi flows. Allura tgħidu minn għalfejn titolbu daqshekk jew daqshekk għall-quddiesa. Għax aħna nies limitati, rridu nkunu prattiċi. Ma nistgħux inkunu fi sħab, ma nistgħux ngħidu kif trejt, kemm trejt, le, imma rridu nagħtu direzzjoni, indikazzjoni. Però hija indikazzjoni, hija direzzjoni, mhux prezz. Il-quddiesa m'għandix prezz. Irriflettu ftejt, aħna kultant ngħixu nagħmlu esperjenzi u ma nirrealizzawx inkunu qegħdin nagħmlu. Palissa qegħdin fil-Knisja aħna niċċelebraw l-Ewkaristija. Kieku jkollna niġu konxi minn dak li qegħdin nagħmlu bħalissa nindunaw illi fir-ras tal-Knisja hemm Ġesu msallab. Ġesu fl-Ewkaristija, Ġesu preżenti fil-kelma u fil-ħobs u fl-inbit. Ġesu li huwa r-ras ta' dan il-ġisem il-Knisja. Imbagħad hemm il-membri ta' din il-Knisja. Hemm il-membri, min huma l-membri? Il-membri huma aħna. Li qegħdin hawn nisemgħu il-quddiesa, il-membri tal-ġisem ta' Ġesu. Ġesu illum ma jistax ikun waħdu ras biss, il-kelma u l-Ewkaristija, il-kurċifiss biss, le. Imma għandu bżonn il-membri li huma aħna. Imma mhux biss aħna hawnhekk li qegħdin fil-bankijiet bil-qiegħda. Imma hemm membri oħra li aħna maħniex narawhom, huma preżenti. Hemm dawk li huma mpetrejn mas-saqaf tal-Knisja. Hemm il-qaddisejn, dawk li diġà daħlu fil-glorja, dawk li bħal ħalliel ta' fuq il-lemejn Ġesu għalilhom illum tkun miegħi fil-ġenna u li l-Knisja għarfithom bħala li diġà qegħdin igawdu fil-glorja tas-sema. Imma minn barra l-Knisja illi rebħet, minn barra n-nies li diġà għaddew għall-glorja hemm nies oħrajn li nafuhom jew li ma nafuhomx. Hemm nies oħrajn li għaddew minn din il-ħajja l-oħra imma qegħdin fi stat ta' purifikazzjoni. Ara kemm kienu intelligenti il-missirijiet tal-Knisja fil-bidunet, kif iffurmaw, kif bnew il-knejjes tagħna. Il-parti ta' fuq tfakkarna fis-sema. Il-parti ta' taħtna tfakkarna li rridu mmutu. Hemm Knisja oħra taħtna. Hemm nies oħrajn taħtna.
Hemm membri oħrajn taħtna li huma wkoll parti mill-ġisem ta' Kristu. Uħud minnhom diġà għaddew għall-glorja, għaddew għall-ferħ ta' dejjem, imma oħrajn għadhom f'dan l-istat ta' purifikazzjoni. Tgħidu li xi fisser dan l-istat ta' purifikazzjoni? Aħna ngħidulu l-purgatorju li mhux post, imma stat. Stat, mhux post għaliex? Għax fl-eternità, fil-ħajja li ġejja, la hemm żmien mhux hekk u lanqas spazju. Allura ma nistgħux ngħidulu post, imma rridu ngħidulu stat. X'inhu dan l-istat? U l-kontinwità, l-kontinwazzjoni tal-istat li qegħdin fiha aħna. Aħna f'liema stat qegħdin? Aħna rridulu fi stat ta' konverżjoni kontinwa. Aħna rridu nikkonvertu kontinwament biex imbagħad niltaqgħu mal-mulej tagħna u miegħu insiru ġisem wieħed tas-sew, dawl fid-dawl, ħajja fil-ħajja, imħabba f'imħabba. Imma sakemm naslu hemm bżonn tal-mixja tagħna, aħna li aħna l-Knisja pellegrina, il-Knisja li mixja. Mela hemm il-Knisja li waslet, hemm il-Knisja li mixja li aħna, u hemm il-Knisja li qiegħda fi stat ta' purifikazzjoni. U għalhekk immorru nżuru l-oqbra aħna ta' dawk li għaddew qabilna. Iwa bħala ġesta mħabba aħna mhux biss għandna dritt inħobbuhom, imma għandna d-dmejr inkomplu nħobbuhom. Għalli ma raġuni. Għax dawk għadhom ħajjejn, dawk għadhom ħajjejn. Veru m'għandhomx bżonn l-imħabba tagħna, imma aħna għandna bżonn li nħobbuhom għall konverżjoni tagħna. Għandna bżonn aħna nikkonvertu, għandna bżonn nipperfezzjonaw, nippurifikaw l-imħabba tagħna lejhom. X'jiġri? Kemm jiġrilna? Illi ħafna drabi persuna titlaq forsi mingħajr ma milt konklużjoni magħha, forsi mingħajr ma laqt magħha, u tħoss is-sens taħtija, u titbxi mod pattieħ wara l-mewt, titbxi mod turi l-imħabba tiegħek lejn dik il-persuna jew lejn l-oħra wara l-mewt, u nsibu modi anki li tmur iżżurhom, anki li tagħmlilhom il-wart, anki li tagħmlilhom ix-xema, anki li tagħmlilhom il-quddiesa, huwa mod ta' kif aħna nippurifikaw, nipperfezzjonaw l-imħabba tagħna lejn dawk li għaddew qabilna. U l-istess it-talb għall-irwieħ tal-mejtin tagħna. L-istess it-talb jaqadna verament magħhom. It-talb huwa mod ta' kif aħna inħobbu lill-irwieħ li għaddew qabilna. U għandna d-dmejr aħna li nibqgħu nħobbuhom għaliex? Għax dawn għadhom ħajjejn, dawn għadhom preżenti, dawn għadhom reali, dawn għadhom jirċievu u jagħtu l-imħabba, jirċevuha minn għandna u jagħtuha lilna din l-imħabba. Ejjew nitolbu lill-mulej biex ma nitilfgħux dawn il-perspettivi sbieħ tal-fidi tagħna. Ma nħallowx il-materjaliżmu jalaqna u jagħtina biss li nirraġunaw b'moħħna. Ejjew nitolbu lill-mulej għax imbagħad xiġri jekk nitilfu l-perspettiva tal-fidi naqgħu fis-superstizzjoni. Faċli ħafna. Nitilfu l-perspettiva tal-fidi, kif jitlobna Ġesu, kif jallimna l-Vanġelu u nibdew nemmnu l-ħmerijiet. Nibdew nemmnu l-ħmerijiet. Tibda tibża mill-qattusa li tgħaddi, tibda tibża tgħaddi minn taħt sellum, tibda tibża x-xerret dik u tibda tibża tgħaddi bl-oħra, tiftaħ l-umbrella law u l-kummidji l-oħra kollha li aħna nemmnu fihom. Is-superstizzjonijiet l-oħra kollha li aħna nemmnu fihom. Għalli ma raġuni għax nitilfu l-fidi fil-Vanġelu, nitilfu l-fidi f'Ġesu. Ew nitolbu lill-mulej biex nemmnu tassew li l-Ewkaristija li niċċelebraw taqqat lil taw taħt ma ten fuq, taqqat lilna magħhom il-koll, taqqadna f'Ġesu li huwa r-ras u l-għajn tal-ħajja, mhux biss tagħna, imma tagħhom ukoll ta' dawk li għaddew qabilna. Għattihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu fis-sliem.
Nistqarru l-fidi tagħna fil-ħajja ta' dejjem. Jiena nemmen f'Alla wieħed. Il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard. Dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U fulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel nismewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata ta' Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum għamil l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema. Qiegħed fuq il-lemin tal-missier, għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmien. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika istqar mudija waħda għall-maħfra tad-dnubiet. Nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti Eżies, ejjew nerfgħu t-talb tagħna lil Alla l-missier li qajjem mill-imwiet il-libnu Ġesu u nitolbuh jagħtu s-salvazzjoni u s-slim lilna u lil ħutna l-mejtin kollha. Aħna u ngħidu mulej inti l-ħajja u l-qawmin tagħna. Mulej inti l-ħajja u l-qawmin tagħna. Għall-isqfijiet, is-saċerdoti u d-diakni mejtin li xandru l-kelma u qasmu l-ħobs tal-ħajja lil ħuthom. Nitolbu. Mulej inti l-ħajja u l-qawmin tagħna. Għal dawk li mietu vittmi tal-vjolenza, mibeda, disgrazzi jew gwerer. Nitolbu. Mulej inti l-ħajja u l-qawmin tagħna. Għal qrabatna, ħbibna u benefatturi tagħna li ħallew din id-dinja biex int li waħdek taf il-fidi tagħhom tagħtihom lena u l-mistrieħ. Nitolbu. Mulej inti l-ħajja u l-qawmin tagħna. Għalina li nġbarna għal din l-Ewkaristija biex nġeddu l-fidi tagħna fi Kristu li miet u qam mill-imwiet. Nitolbu. Mulej inti l-ħajja u l-qawmin tagħna. Missier Qaddejs nitolbuk għal ħutna kollha mejtin. Għatihom il-ferħ ta' dejjem fis-sema. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ħanejn li tista' kollox, bis-saħħa tas-sakrifiċċju li sejrin nofrulek, naddaf bid-dem ta' Kristu li l-ħutna kollha l-mejti minn nubietom, biex kif tajtom il-ħasil ġdid bl-ilma tal-Magħmudija, hekk ukoll bil-maħfra u l-ħnina tiegħek issaffihom għal dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq. Niżżoħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xiraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Bih feġġet għalina t-tama tal-qawmien għallena, hekk li aħna qatt li mniktejn għax nafu li għandna mmutu, nitfarġu bil-weda ta' ħajja oħra li qatt ma tintemm, għax għal dawk li jemmnu fik mulej il-ħajja ma tintemx, imma tinbidel, u mal-mewt tal-ġisem fuq dil-art titħejja lina amara għal dejjem fis-sema. Għalhekk mal-anġli, mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni succede et terra, gloria tua, Hosanna in excelsis, benedictus qui venit Għaddejs tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħajl ħobs, ratt il-ħajr, qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħ il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk, u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u qed taqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u mal-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħudna raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem
flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' raġel tagħha San Giusepp, mal-Apostli, ma' Sant Ursula, Verġni u Martri u mal-qaddisin kollha li jiexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom, infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfri lilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, iddaħħalniex fi tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi, tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxejn. Danu il-ħaruf talla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistietna għal din l-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagrament ta' ibnek il-waħdini li kien issagrifikat għalina u qam glorjuża l-ħajja. Fiċ-ċokontana nitolbuk għal-qaddejja kollha tiegħek ħutna l-mejtin biex tnaddafhom bis-saħħa tal-misteru tal-għid u ssebbaħhom bid-don tal-qawmien mill-imwiet bi Kristu Sidna. Ħuti Eżies, qabel ma nitilqu minn hawn, ejjew nagħtu tislima lil ħutna fil-post tal-aħħar mistrieħ bħala sinjal ta' mħabbitna li jtaffi n-niket u jwettaq it-tama. Qatt jasal jowm meta fil-aqda ħinja ta' ħbiberija għal dejjem aħna u dawn ħutna mejtejn nerġgħu nħadnu l-xulxejn fis-sema fejn l-imħabba ta' Kristu li kollox tirbaħ tkun elbet għal kollox lill-istess mewt. nitolbu. O Alla li tista' kollox, bil-mewt ta' Kristu ibnek fuq is-salib int qirid il-mewt tagħna.
bid-difna u l-qawmin tiegħu mill-imwiet int qaddist l-oqbra tagħna. U b'mod tal-aġeb ġedditt il-ħajja tagħna biex qatt iżjed ma nerġgħu immutu. Ilqa' t-talb li qegħdin nagħmlulek għal dawk kollha li mietu u ndifnu fi Kristu u li issa qegħdin jistennew jittamaw lejna u l-qawmien mill-ġdid tal-ħajja. U Alla tal-ħajjejn u tal-mejtejn, fil-ħnina tiegħek atina li dawk kollha li fuq l-art tarfuk u baqgħu fidili miegħek sal-aħħar issa fis-sema jfaħruk u jkunu ħinja miegħek għal dejjem bi Kristu Sidna. Għattihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu fis-sliem. Il-mulej magħkom, iberikkom, iħariskom, Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.